Daħlet fis-sitt jum tagħha is-saga ta' 47 immigrant li għal darb'oħra nqabdu f'nofs kwistjoni taħraq. Bl-Italja tagħlaq kompletament il-port ta' Lampedusa. Matul il-lejl bejn l-erba' u l-ħamis, is-Sea-Watch 3 li fuq hemm dawn l-immigranti beda jbaħħar fid-direzzjoni ta' Malta. Iżda kmien il-ħamis filgħodu, il-vapur qabad ir-rotta lejn Katania. Dan minkejja il-Gvern Taljan qed iżomm qiebes fuq il-fatt li l-portijiet kollha jinsabu magħluqin għad-dgħajjes tal-NGOs. Fil-fatt, il-Ministru Taljan Matteo Salvini reġa' tenna li dawn l-immigranti żgur li mhumiex se jidħlu l-Italja u lest li jagħtihom il-provvisti u l-mediċini li għandhom bżonn, iżda żgur mhux se jidħlu f'port fl-Italja. Fuq Twitter, l-ekwipaġġ ta' Sea-Watch irrakkonta kif qed isibuha diffiċli bil-maltemp li qed jaħkem il-Mediterran f'dawn il-jiem. Mhux żmien il-logħob kien il-messaġġ li għaddew lill-Kummissjoni Ewropea. Intant, il-Viċi Prim Ministru Taljan qal li fid-dawl tat-temp ħażin Malta għandha toffri kien filwaqt li l-Olanda fejn il-bastiment huwa reġistrat għandha tikkollabora ma' Malta u Brussell biex tirċievi l-immigranti li hemm abbord. Rapporti qalu li s-sindki ta' numru ta' blitz qallin, inkluż Palermo, kienu lesti li ospitaw lil dawn l-immigranti. Din id-deċiżjoni tpoġġihom f'konfront dirett ma' dak li qal id-Deputat Prim Ministru u mexxej tal-Lega. B'Salvini għal darb'oħra insisti li l-portijiet tal-Italja huma magħluqin.